Mela, ġieli tagħmel affarijiet illi huma dejjem l-istess, però inti tibda tinduna, dak huwa l-ewwel slide, illi minkejja li qed tagħmel l-istess ħaġa dejjem l-istess, l-affarijiet qegħdin jibqgħu l-istess ukoll. U hemm min jgħid li imma mhux tajjeb li nibqa' nipprova, iva tajjeb tibqa' tipprova, imma tajjeb tibqa' tipprova affarijiet illi jaħdmu. Ġifieri da hemm min jgħid li isma' jiena minn dejjem immur nimxi nofsija kuljum. U għal-bidu kont nara naqra riżultati, issa ili 7 xhur, 8 xhur, ma nonqos kemm mill-inċis imqar jew mill-weight. Allura, jekk inti qiegħda tagħmel dik il-mixja biex tirilassa, nibqa' ngħidlek isma' ibqa' għamilha. Imma jekk inti qed tagħmilha għax minn għalik li b'dik il-mixja ħadd kompli nieżla fix-xaħam, ngħidlek isma' ħi, mhux qed tinduna illi wara daw il-ġimgħat u x-xhur kollha ir-riżultati mhux qed jiġu, mela ma wasalx iż-żmien illi inti forsi tibdel dik is-sistema u ħanimxu għalli jmiss. Mela, emmu, dik hija l-istess ħaġa li kemm kont qed naħseb bil-qudiem diġà ħandawru li jmiss. Tajjeb, mela, tajjeb illi u taħseb illi jekk tibqa' tagħmel l-istess ħaġa, ir-riżultati b'xi mod jew ieħor ħajjiġu differenti. Jiġifieri hemm min jgħidli isma' aħjar ħa nibqa' nipprova nimxi għax naħseb li xi darba nerġa' nibda nitlef dawk l-inches, mhux il-każ. Biex titlef dawk l-inches għal-mod tal-kelma, jekk inti kont qed tagħmel tal-inqas nofsija mixja fuq art lixxa, għal-inqas ibda għamilha tela. Jew eżempju, illi jibda ħaffef iktar il-pass, hemmhekk ngħidlek li għamilt improvement żgħar diġà. Però għal min isegwi anke daw il-videos jaf illi il-mixi biss, jiġifieri exercises li primarjament iħadmulek il-qalb dawk li jitqisu bħala cardio, mhumiex biżżejjed biex nitilfu x-xaħam għat-tul ta' żmien biex naslu għal ċertu riżultati li ħafna minna rridu fost l-oħrajn li ninżlu fis-sizes li nidru tonjatri nidru politi, tajjeb, għaliex għax il-mixi biss iva ikun mejn li qed iħaddem l-aktar il-qalb. Li għandna bżonn biex niffurmaw sew, irridu nżidu toning, mela nżidu il-muscles tagħna, għal-każ tan-nisa li qed jarawna, toqgħodux tinkwitaw mhux ħadd tiġu qiskom raġel bodybuilders, insa. Il-bodybuilders isegwu programmi ta' training ta' ikel li jkun apposta għalihom apparti affarijiet oħrajn illi forsi ma nkunux qed narawhom, tajjeb dik importanti wkoll. Imma dak li qed ngħidlek isma' jekk inti m'intix qed tiġib ir-riżultati li trid, wasal iż-żmien li xi ħaġa jew ħafna affarijiet illi jinbidlu. U ħanimxu għall-slide li jmiss, fejn jidħol il-fat loss imbagħad. X'tip ta' bidliet nistenna jiena? Jiġifieri kif se nkun naf dak li qed nagħmel u biex jaħdem jew le. Ma nistgħux nippretendu li ma li nafsu switch ħajġu riżultati, vera. Imma kif qed ngħidu llum ukoll ma jistax ikun li ndumu il-ġimgħat u x-xhur mingħajr ma naraw l-ebda differenza. U l-bidliet fejn jidħol il-fat loss, fejn jidħol l-exercise, speċjalment meta jkun qed isir b'mod professjonali f'ambjent ta' grupp, sabu li jsirek. Mela, mill-ewwel inti tħossok internament ħafna aħjar. Mela tħossok iktar pożittiva, iktar enerġetika, normalment torqod aħjar, tħossok iktar tranquilla, binqas stress, binqas ansjetà, dik number 1. It-tieni net, tibda tinnota anka illi l-ħwejġ qed joqogħdulek aħjar biżmien, tajjeb wara ftit ġimgħat, forsi qed nikkalkula wara l-ewwel ġimgħatej tlieta. Il-pass li jmiss ikun tibda tara anka bidliet fil-mera. Illi dawn il-bidliet kollha li qed insemmu jistgħu jew ma jistgħux ikunu akkumpanjati bit-tnaqqis fil-miżin. Jiġifieri mhux bil-fors għax inti m'intix qed tonqos mill-miżin ifisser li m'intix tagħmel progress. Għax ġismek tant speċjalment fil-bidu għaddej minn bidliet, tant qed jagħmel affarijiet ġodda illi dak il-weight loss, jiġifieri li inti tonqos mill-miżin, mhux bil-fors iseħħ. Però importanti li kif qed ngħidu li wara li tibda tħossok aħjar. Wara tibda tħoss li l-ħwejġ qed joqgħdulek aħjar ukoll, li tibda inti anke tara bidliet fil-mela. Għax minn daw l-ewwel 2-3 illi tinduna li inti verament qed tagħmel bidla. Il-qudiem iva, il-qudiem anke l-weight loss jibda jseħħ u jibda jseħħ brata aktar maġla. Imma fil-bidu nistennew l-aktar illi l-bidliet isiru fil-famużi inches. Fil-maġġoranza tagħna, għax hemm nies li naturalment jaraw l-ewwel weight loss imbagħad inch loss. Però tipikament iffukaw l-ewwel fuq li taraw l-inch loss, jiġifieri daqs tal-ħwejjeġ aktar mill-weight. Jekk taraw li dak li qed tagħmlu mhux qed iwassal għal daw it-tliet fatturi li semmejna l-ewwel, araw x'ħad tagħmlu, araw x'se tibdlu. Jekk nistgħu ngħinukom b'xi mod, kmandawna, saqsuna, ħanitlobkom tagħmlu share, like jew laf ta' dan il-post, ħalli kemm jista' jkun ngħinu aktar nies. Niltaqgħu.